Id-dimostrazzjoni suppost nazzjonali li saret il-ħadd wara nofsinhar fil-Belt ġabet il-kundanna taż-żewġ unions tal-Pulizija minħabba l-kliem dispreċjattiv li ntuża fil-konfront tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-membri tal-Korp. Dan wara li d-dimostrazzjoni tkomplit f'waħda spontanja quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana, fejn dawk li attendew deru b'kartelluni bi kliem dispreċjattiv fil-konfront tal-Pulizija u f'tajjir lejn il-Pulizija. Is-Segretarju Ġenerali tal-Malta Police Association, l-Ispettur Robert Vella, sostna li minkejja li ngħixu f'pajjiż li jħaddan il-libertà tal-espressjoni qatt m'għandu jinqabes il-limitu u dak tal-ħadd fil-għaxija kien kundannabbli għall-aħħar. Ovvjament l-MPA kondanna dak li ġara l-bieraħ kif għattajjeb għalkemm għandna dritt nipprotestaw, il-poplu għandu dritt jipprotesta, m'għandux dritt la joffendi u laqas jinsulta persuni la individwalment u lanqas ovvjament bħala korp ta' pulizija żaħu. Pulizija huma persuni li jagħmlu sagrifiċċju ta' kuljum u li jaqdu u jservu lill-poplu Malti. Tal-istess fema kien il-President tal-Police Officers Union, l-Ispettur Sandro Camilleri, li sostna li din ma kienitx l-ewwel darba li ġarek u permezz ta' dan huma ddispjaċuti il-fuq minn 2000 familja. U hemm turi l-libertà tal-espressjoni kif mhux maħluqa f'dal-pajjiż għax għandek dritt tipprotesta kważi x'ħin trid inti, però mhux tiddeġenera f'tajjir u insulti u speċjalment tmur id-defaw id-dar tal-korp din għax imbikkem ninsab jiena mal-gejt u titfaw tissutta u toffendi. Min ta' qudiem f'din il-protesta qudiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija kien hemm ukoll l-ex-kap nazzjonalista u deputat Simon Busuttil u d-deputat Jason Azzopardi. Kien hemm anke nies awtoritajiet magħhom dawn in-nies ma tistaqlaq għax nemmilhom jiena xejn dak tajjir u l-insulti u mhux l-ewwel darba din illi nfexxu kull darba fil-korp tal-Pulizija. Il-korp tal-Pulizija mhux ballun politiku. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia ukoll ikkundanna dal-aġir fil-konfront tal-Pulizija. Illi ċertu kliem illi kien hemm fuq ċertu plakards illi ma kienux indirizzati lejn il-Kummissarju, ma kienu indirizzati lejn il-Pulizija kollha huma kundannabbli. Kulħadd għandu dritt illi jagħmel il-kummenti tiegħu, kulħadd għandu l-libertà, imma li wieħed jaqbes il-limiti u allura qed jedder id-demokrazija tal-pajjiż, allura dik hija xi ħaġa li hija kundannabbli. Dak li sar quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija l-ħadd fil-għaxija ġab il-kundanna wkoll ta' diversi uffiċjali tal-Pulizija li tkellmu ma' dan l-istazzjon u li sostnew li huma se jkomplu bil-ħidma tagħhom sabiex jissalvagwardjaw u jagħtu servizz lill-poplu kollu.